B'investiment ta' 21.5 miljun euro qed tinbena mill-ġdid l-iskola primarja Dunkarm Xerri fin-Naxxar, parti mill-Kulleġġ Marija Reġina sabiex jinħoloq ambjent edukattiv modern u mgħammar bl-aħħar teknoloġija. Żaru l-lan tax-xogħol il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima u l-Ministru responsabbli mill-Fondi Ewropej Stefan Zrinzot Soppardi. Ġi spjegat li din il-binja se tinkludi 5 solari b'2 solari taħt l-art u se toffri 46 klassi. Se jkun hemm ukoll klassijiet speċjalizzati għall-arti, il-mużika u d-drama, kif ukoll faċilitajiet sportivi, spazji rikreattivi, multi-sensory room u librerija li tista' tintuża mill-komunità. B'medda ta' 13,000 metru kwadru l-iskola se takkomoda madwar 1,000 student. Parti mill-investiment se tkun iffokata fuq sostenibilità inkluż pannelli fotovoltaiċi. Il-Ministru Grima spjega li dan il-proġett huwa parti minn pjanusa biex titjib l-infrastruttura edukattiva f'Malta. In-Naxxar ħajkollu skola mill-aqwa illi tkun ta' eżempju kif għandna nkomplu ninvestu ġewwa l-iskejjel madwar Malta u anke Għawdex. Il-Ministru Stefan Zrinzot Soppardi enfasizza li l-investiment se jsaħħaħ edukazzjoni inklusiva u sostenibbli. Dan huwa l-mod kif inkomplu nsaħħu dan is-settur tant importanti f'pajjiżna biex nassiguraw li l-ġenerazzjonijiet tagħna ikunu mħejjija bl-aħjar mod b'edukazzjoni dejjem aħjar. Dan il-proġett kofinanzjat mill-Unjoni Ewropea jallinja mal-Viżjoni Malta 2050 u għandu lan li jtejjeb il-kwalità tal-edukazzjoni u l-benesseri tal-istudenti u l-edukaturi.